Wara jiem ta' osservazzjoni u ħidma konġunta bejn l-awtoritajiet tal-Pulizija Maltija u dawk Ingliżi, il-ħamis saret operazzjoni msejħa Operation More minn membri mis-sezzjoni tal-intelligenza kriminali fejn ġie arrestat raġel minn Renju Unit fuq bażi ta' mandat ta' arrest Ewropew. Christopher Guest Moore kien hawn Malta taħt identità falsa u ser jitressaq fil-jiem li ġejjin sabiex jibda l-proċess ta' estradizzjoni. It-talba l-estradizzjoni saret mill-awtoritajiet Ingliżi peress li hu kien involut f'omiċidju. Sorsi qalu li Christopher Guest Moore kien infittex għal qtil ta' raġel f'Cheshire li sar fl-2003. Il-vittma kien Brian Waters li ġie torturat u msawwat sal-mewt quddiem iż-żewġ tuliedu li kienu mġiela jaraw dan ir-reat. Moore kien jagħmel parti minn gang li rabtu lil Brian Waters ma' siġġu u torturawh sal-mewt b'attakki ta' swat u ħruq fost atti violenti oħrajn li dammu l-fuq minn 3 sigħat fejn sofra aktar minn 100 ġerħa. Skont rapporti fil-medja internazzjonali, jidher li l-gang aġixxiet wara tilwim dwar dejn f'ċirku ta' droga. 3 membri oħra tal-gang li kien fiha Moore u li kienu kompliċi fil-qtil u tortura ta' Brian Waters qed iservu sentenza tomorhom ħabs wara li kienu nstabu ħatja bil-qtil tal-vittma. Mill-bidu tas-sena ġew esegwiti 8 mandati ta' arrest Ewropew f'Malta. Dawn l-operazzjonijiet huma ntiżi sabiex persuni maħruba u mfittxija internazzjonalment jiġu moddija f'idejn il-ġustizzja u sabiex tkompli dejjem tikber u tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-organizzazzjonijiet kriminali.